kważi laqqastit wemmen. Il-gvern mhux jagħti appoġġ finanzjarju lill-producers tal-film Castello biex ikun il-film nominat minn Malta għall-Oscars. Li twaġġani naqra mhux naqra, li twaġġani ħafna li niġi wara l-film commissioner biex niltaqgħu biex naraw ħabba dil cash rebate u inna naħseb inna over a month for sure, if not 2 months. Radio silence. Ġifiri palissa Limes, sorry, palissa Castello qiegħed magħżul bħala Malta submission għall-Academy Awards. Ma nistgħux nagħmlu marketing, ma nistgħux nagħmlu advertising għalih tipo għax m'għandniex flus. Għax qed nistennew il-film commissioner xi darba jkellimna biex naraw x'se nagħmlu fuq din imbirka cash rebate. Tweġani hu meta tara lil barranin ovvjament hija storja differenti u l-barranin ħafna films li jiġu, I mean, budgets tagħhom mhux imqablin mal-budgets lokali, ġifieri meta inti tagħti 40% lura lill-barrani mod. Ġieli qed tagħtih il-miljuni. Meta tagħti 40% lilna, ċuċata tittina, intaqa' magħna kif se naraw kif se mhux tgħinna ta'. Tatina dak li jutana bidrit. Din kienet id-dekirazzjoni li għamlet il-producer lokali Abigail Malija waqt intervista li tat il-programm NetLife fi sqarret li din u raġunijiet oħra waslua biex titlaq minn pajjiżna wara 26 sena taħdem f'dan is-settur. Kif taf bħalissa jiena qed niċċaqlaq bejn Malta u l-Amerika u għamilt l-ewwel tliet xhur hemm u missjaqi tal-Malta ħafna u timmissja l-familja, timmissja l-komunità, timmissja xogħol li għamilt Malta, imma impossibbli, saret impossibbli biex taħdem, impossibbli. Lill-Abigail Malija staqsejnija wkoll għal fejn ma kinitx attendiet għal famużi Film Awards. Jien ma attendejtx flimkien ma' nies prominenti oħra fl-industrija għax ħassejna li spiċċa tajjeb li jkun hawn l-awards, imma l-ewwel naħseb aħna ninvestu li jkun hawn il-films. Ġifieri speċ ta' film fis-sena jekk ikollna ma naħsibx huwa dak li għandna naspiraw għalih. Ġifieri għaliex ħanamlu l-awards meta qasamna films. Huwa kollu ġelu għalija. Jien ma nistax nissapporti għall-gvern li jorganizza awards meta l-gvern mhux qed jara kif jagħmel biex jagħmel l-industrija sostenibbli, għalhekk ma spiċċajt ma marċ. Abigail Malija kelmitna wkoll dwar in-nuqqas ta' konsultazzjoni bejn il-film commission u l-esperti fl-industrija. Isiru ħafna affarijiet mingħajr konsultazzjoni mal-industrija jekk qed tagħmel film awards, jekk qed tagħmel film festival. Kellem il-min imur film festival, kellem min jagħmel il-films Maltin. Għax imbagħad speċi l-event tiġi infurmata iktar. Min nis li huma fl-industrija jiena ġifieri naf nies li kienu mistednin minn barra marru lura u speċi ta' bdew jgħidu għallu li sħabhom u sirt naf speċi vera kien confusing dak l-event kien qisu reli politiku. Istqarret magħna li ftit li xejn hemm tama li l-affarijiet jinbidlu jekk il-film commission ma tinbidilx.